Fl-għonnofs din is-sena żdiet in-numru ta' inċidenti fuq il-post tax-xogħol li ma rriżultawx fatalitajiet. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li nnessu wuriet li n-numru ta' inċidenti fuq il-post tax-xogħol li fihom ma metux nies żdied bi 23 jew 2.1%. Bejn Jannar u Ġunju mbagħad kellna 6 inċidenti fuq il-post tax-xogħol li sfortunatament mietu in-nies. Dan ifisser li kien hemm żieda ta' 3 każijiet aktar mill-istess perjodu tas-sena l-oħra. 1131 persuna kienu involuti f'inċidenti li ma kienux fatali. Il-biċċa kbira tal-inċidenti fuq il-post tax-xogħol li ma kienux fatali seħħu fis-settur tal-kostruzzjoni. Fil-fatt dawn ammontaw għal 17.2% tal-ammont kollu tal-inċidenti. 16.6% tal-inċidenti mbagħad seħħu fis-settur tal-manifattura. Kważi nofs l-inċidenti fuq il-post tax-xogħol li involvow persuni li weġġgħu f'dirajhom. Aktar minn kwart tal-inċidenti seħħu f'kumpaniji li jħadmu bejn 50 persuna iżda inqas minn 250 ħaddiem.